imħeġġa mill-kariżma Dumnikan. Is-sena 2021 is-sena pjuttost importanti għall-Ordni tad-Dumnikani hekk kif din is-sena qed ikun iċċelebrat it-8 ċentinarju mill-mewt ta' San Duminku. Għal din l-okkażjoni, il-Patrijiet Dumnikani fil-Birgu ppjanaw ġimgħa ta' attivitajiet fejn fost l-oħrajn laqgħu s-sena l-ġdida b'quddieża li saret f'nofs il-lejl filwaqt li ċ-ċelebrazzjonijiet komplew fuq barra tal-Knisja tal-Unzjata. Net News kellem mal-Pirjol Aron Zara li spjegalna xi jfisser għalihom dan iċ-ċentinarju. Għalina hija sena importanti ħafna għall-Ordni Dumnikan madwar id-dinja kollha fejn infakru id-daħla ta' missierna San Duminku fis-Salt Natalla aktar mill-mewt qed infakru il-premju li kiseb San Duminku wara l-mewt tiegħu u dan huwa frott tal-qdusija u l-ħidma tiegħu għall-Knisja. Għal dan iċ-ċentinarju, il-Knisja tal-Unzjata libset il-libsa tal-festa bid-damask aħmar filwaqt li l-istatwa ta' San Duminku inħarġet minn niċċa u ħadet posta fiċ-ċentru tal-Knisja. Il-mużika bl-isem ta' Bħal Fjamma Nar saret apposta din l-okkażjoni. Ġie ppubblikat ukoll ktieb dwar l-istorja ta' San Duminku immirat għat-tfal iż-żgħar. Il-qofol tal-festi ċentinarji se jintlaħqu l-ħadd fid-9:09 ta' filgħodu fejn wara l-pontifikal il-Kardinal Mario Grek se jixel il-mużbieħ taċ-ċentinarju li se jibqa' mixawl matul is-sena kollha. Iktar tard, fis-7 ta' filgħaxija issir akkademja mużikali imtella mill-għaqda fil-armonika Prince of Wales' Own fil-Knisja tal-Unzjata li fiha ser jindaq għall-ewwel darba l-innu taċ-ċentinarju bl-isem ta' Seb il-Ġmiel ta' Kallaroga. Imbagħad fl-aħħar ġimgħa ta' Wissu fil-festa dedikata lil San Duminku f'pajjiżna mistennija li tasal relikwa tal-Qaddis innifsu. Eżatt, hija okkażjoni speċjali se jkollna biċċa parti mill-ġisem ta' missierna San Duminku se tkun fostna. Ovvjament dawn ċelebrazzjoni ma jistgħux jifqu mal-qoxra ta' barra, imma rridu jfakruna dak li jagħmel San Duminku għall-Knisja. Nifirħu nitbaxxew bil-ħerqa